23 ta' Marzu, San Turibju ta' Mongrovejo. Isqof, għex bejn l-1538 u l-1606. San Turibju twieled f'Majorga, Spanja, fl-1538 minn familja nobbli u kellu edukazzjoni soda. Studja fl-Università ta' Salamanca u baqa' sakemm laħaq professur tal-liġi. Fl-1575 ir-re Filippu II ħatru prim imħallef fil-qorti tal-Inkwiżizzjoni ta' Granada u Gran Inkwiżitur ta' Spanja. Fl-1580 meta l-Arċidroċesi ta' Lima sfat battalja, ġie deċiż li Turbinu, li kien il-bniedem ta' karattru sotu ta' ħajja edifikanti, kien l-aktar persuna adattata biex timla l-post. Għalhekk, għalkemm kien lajk u kontra x-xewqa tiegħu, ġie magħżul biex ikun l-Arċisqof tad-Djoċesi ta' Lima, li kienet tinfirex fuq medda ta' 640 kilometru fuq il-kosta tal-Peru, li kien taħt il-ħakma tal-Ispanjoli. Hekk ġie ordnat saċerdot u konsagrat isqof u fl-1581 mar il-Peru u beda l-ħidma tiegħu ta' Arċisqof ta' Lima. Sa mill-bidu nett l-Arċisqof Turibju ikkonfronta lill-Ispanjoli li kienu qed jimmaltrattaw lil Peruvjani u beda jaħdem bla serħan fost in-nies tiegħu li fil-maġġoranza tagħhom kienu foqra u għadhom lura. U għatallem il-lingwa tagħhom u beda jżur kull rokna tad-djoċesi, jitkellem ma' kulħadd, jikkonverti u jgħammed ħafna minnhom. Fil-25 sena li dam Arċisqof waqqaf ħafna knejjes, monasteri u sptarijiet u fl-1591 bena l-ewwel seminarju fil-kontinent Amerikan f'Lima. Jgħidu li San Turibju għamel l-griżma tal-isqof lil Santa Rosa ta' Lima, lil San Martin ta' Porres u lil San Juan Masjas u lil San Franġisk Solano. Turibju baqa' jaħdem sa mewtu li ġrat fl-età ta' 68 sena fit-tramuntana ta' Lima waqt li kien jagħmel żjara pastorali. Kien fit-23 ta' Marzu tas-sena 1606. Kien iddikjarat Qaddis fis-sena 1726. San Turibju kien tant igawdi fama tajba li intbagħat biex isib rimedju għall-iskandli tal-kleru u tal-lajċi li kienu jfixklu il-konverżjoni tal-Peru u ma rridx jaċċetta dik il-kariga difatti huwa ikkwota il-kanoni kollha li kienu jipprojbixxu loti ta' dinjitajiet ekklesjastiċi lil-lajċi imma kien kollu ta' xejn. Turibju kien ordnat saċerdot u isqof u mibgħut il-Peru fejn sab il-kolonjaniżmu fl-ar forma tiegħu. Għal 25 sena li ġew wara, Turibju iddedika l-enerġija kollha tiegħu għas-servizz tal-merħla tiegħu u kien min-naħa l-oħra jivvjaġġa id-djoċesi kollha tiegħu bil-mixi, jisponi lilu nnifsu għal klima taħraq, tikwi, annimali selvaġġi, mart tropikali u perikli oħra biex jirriforma il-kleru u jgħallem il-poplu fil-fidi. L-isforzi tiegħu għall-Knisja u għall-foqra kienu spiss jiġu mawġin minn nies fis-seta. Iżda s-sodizza u l-paċenzja tal-Qaddis kienu fl-aħħar jirbħu. Il-mulejta bil-ħaq jikteb dritt fuq il-linji mawġin li ħafna drabi nagħmlulu aħna l-bnedmin. Minkejja li kontra qalbu, Turibju sar raj nisrani għal ħafna nies foqra u oppressi. Alla taħ ir-rigal li jħobb lill-oħrajn bil-mod kif kienu jeħtieġu. Imma din mhix biss l-esperjenza Turibju. Lilna wkoll il-mulej jagħtina kontinwament ir-rigal tal-preżenza tal-oħrajn fil-ħajja tagħna. U minkejja li bħal San Turibju
nippruvaw inġibu diversi skużi, xorta jibqa' l-fatt li aħna l-insara imsejħin biex inkunu ta' dawl għal ħaddieħor. Ħafna drabi fil-ħajja tagħna nħossuna li maħna kapaċi għal xejn, minkejja li nippruvaw nixtiequ ngħixu ħajja tajba xorta naqgħu bid-dnubiet, b'attitudnijiet, bil-kliem li ngħidu, imma Ġesu għandu fiduċja fina u rridu inħalluh jaħkimna. Ħalli lil Ġesu jirkeb miegħek fid-dgħajsa tiegħek, fil-ħajja tiegħek li hija mimlija. Li tkun nisrani mhuwiex lussu u privileġġ, jgħid Papa Franġisku. Li tkun nisrani mhuwiex kumdità, tgħid Madre Teresa. Li tkun nisrani mhix faċli. Hawn min qed jgħix il-Kristjaneżmu mhux biss fil-kumdità imma f'apatija. Importanti li nqumu fuq saqajna. Inti konvint li fl-ambjent tiegħek se tħalli ftit toma tajba u tkun ta' dawl għall-oħrajn. B'nofs ta' kelma tista' tkun ta' kuraġġ, faraġġ u ta' dawl għal ħaddieħor. Imma qed tagħmlu dan jew qed tibqa' sieket. Ġesu huwa d-dawl vera li għandu bżonn il-bniedem biex ixerred dan id-dawl. Fejn qed insibuh u kif qed nużawh dan id-dawl? Intom għal Ġesu, jiġifieri aħna l-koll, rridu nkunu dan id-dawl. Meta wieħed jgħix il-fidi se jkollu id-dubi u t-tentazzjonijiet. Jekk ma nemnux, ma jkollniex għax kollox ikun qisu xejn mhu xejn. Kristu tagħna l-qawwa u ma nistgħux ma nużawiex. Rridu nħallu toma tajba fil-familja, fuq il-post tax-xogħol u ma neddejqux, ma nibżawx inqumu kontra l-ħażen. Hekk għamel San Turibju u hekk imsejħa biex nagħmlu aħna l-koll li nistqarru li aħna nsara mhux tal-isem biss. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla, int kabbart il-Knisja tiegħek bil-ħidma apostolika tal-Isqof Turibju u bil-ħeġġa tiegħu għall-verità. Għamel lil poplu ikkonsagrat lilek jikber dejjem iżjed fil-fidi u l-qdussija. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.